L-avviżi legali maħruġa mis-Supretendent tas Saħħa Pubblika fl-ambitu ta' emerġenza ta' saħħa pubblika ma kisrux id-drittijiet fondamentali ta' Jorgen Fenek. Dan ħareġ f'sentenza mill-Qorti Kostituzzjonali li rrevokat parti mis-sentenza oriġinali tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili sede kostituzzjonali. L-ewwel qorti kienet sabet li Jorgen Fenek, li jinsab akkużat kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, sofra ksur ta' drittijiet fondamentali tiegħu meta minħabba dewmien ikkawżat mill-avviżi legali li ordnaw l-eluq tal-qrati u kien imċaħħad mid-dritt tal-libertà. Din is-sentenza kienet appellata mill-Avukat tal-Istat. Il-qorti tal-appell preseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Giannino Caruana De Maio u Anthony Ellul dawret din is-sentenza għal raġunijiet segwenti fost oħrajn. L-avviżi legali ħallew fid-diskrezzjoni tal-qorti d-deċiżjoni jekk għandix tinstemma l-kawża u jekk tawtorizzax preżentati ta' atti fir-reġistru minkejja l-luq ta' qrati. Tantu hekk li l-qorti kriminali kienet ordnat lis soktar tal-kompilazzjoni minkejja li l-avviżi legali kienu għadhom fis-seħħ u l-qorti kienet għadha magħluqa. Barra minn hekk fl-istess żmien Jorgen Fenek ippreżenta numru ta' rikorsi li permezz tagħhom huwa talab għal diversi drabi l-libertà proviżorja u dawn kienu konsidrati u deċiżi f'qasir żmien. Il-Qorti Kostituzzjonali kompliet li fl-isfond ta' marda ġdida li m'hawnx vaċċin għaliha u li tinxtereb faċilment kienu jeżistu iċ-ċirkostanzi eċċezzjonali li jiġġustifikaw il-waqfa ta' madwar xarejn fil-proċess ta' kumpilazzjoni. Għaldaqstant, il-qorti laqet l-appell tal-Avukat tal-Istat u tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika billi irrevokat il-parti tas-sentenza li kienet sabet ksur tad drittijiet fondamentali ta' Jorgen Fenek u tikkonferma il-kumplament tal-ewwel sentenza.